Il-Teatru Manuel se jippreżenta wirja ġdida li tiċċelebra l-ħajja u l-karriera tal-mikpi Paul Għaxa, wieħed mill-iktar tenuri popolari li qatrajna f'pajjiżna. L-esibizzjoni li qed tittella fit-Teatru Manuel tiftaħ fid-29 ta' Jannar u tibqa' għaddejja sal-aħħar ta' frar. Il-wirja hi karatterizzata minn ta' oġġetti personali li kienu jappartjenu lil Għaxa u tifkiriet oħrajn marbutin miegħu, kif ukoll kostum illi ntlibes mit-tenur fl-1960 u li ġie restawrat b'reqqa u attenzjoni kbira. Il-kostum intlibes minn Paul Għaxa fl-irwol tiegħu bħala Otello fl-opra ta' Giuseppe Verdi li ġġib l-istess isem. Flimkien ma' dan il-kostum uniku, l-esibizzjoni fit-Teatru Manuel tinkludi ritratti, kodba ta' tifkira, posters tal-produzzjonijiet ta' Paul Għaxa, siltiet mill-gazzetti, kif ukoll il-kaxxa tal-irtok tiegħu. Xi ħaġa oħra li se tkun għall-wirja l-ewwel darba huwa bust ta' Paul Għaxa li ġie mogħti b'donazzjoni lit-Teatru Manuel minn uliedu. Paul Għaxa kien twieled il-Belt Valletta fit-28 ta' Jannar tal-1923 u fl-1950 huwa ddebutta fl-Italja f'opra ta' Verdi. Huwa kanta madwar Malta u l-Italja kollha kif ukoll fl-Ingilterra, Wales u l-Irlanda. It-tenur Malti ħasem ukoll f'xogħol mas-sopran Marja Callas u aktar tard kien ġie impjegat mit-teatru prestiġjuż Royal Opera House ta' Covent Garden. Paul Għaxa miet f'April tal-2015 u ħalla warajh legat kbir li qed ikun iċċelebrat f'din il-wirja fit-Teatru Manuel.